Preview. Preview. Il-lejla tajba nsellilkom wara derbi li pjuttost kien diżappuntanti għat-tim tar-Roma, derbi li fl-opinjoni tiegħi armejna żewġ punti, derbi li seta' ġie mirbuħ speċjalment kieku saru t-tibdiliet neċessarji biss. Onestament jien wara il-logħba tal-Inter mar-Roma tgħidu ħa terġa' tmur lura iva. Nerġa' mmur lura, il-fiduċja tiegħi f'Mourinho ġiet mhux 0 imma -0. Jalla għax hawn min qalli possibbli tlif daqshekk il-fiduċja f'Mourinho iva, tlifta. Jalla nerġa' nibda dak kliemi f'Mejju li ġej. Għax onestament qed inħossni vera ddisgustat, iddiżappuntat bl-andament ta' dan l-istaġun tar-Roma. Stennejt andament aħjar, stennejt wara l-kampanja akkwisti li saret li fl-opinjoni tiegħi hija tajba. Ippretendejt li jkollna minn tal-inqas 6 punti fuq li għandna. Preżentament bħalissa għandna l-Inter b'31 punt, indiskuss, għandhom kampjonat tal-ġen qed jagħmlu kampjonat tajjeb, hemm Juventus 29 punt u aħna Roma bi 18 punt. Jien għalija r-Roma minimu missum għandhom 24 punt. Kien tim immirat li ħajġiret fuq il-fronti kollha, vera x-xorti ma nitniex, biss konna nafu xi plejers ħajkonna d-dispożizzjoni tagħna, imma xorta naħseb kieku ġestiti aħjar il-plejers, naħseb li kien ikollna punti ferm iktar mill-qegħdin. Mela, nibdew bil-logħba li għaddiet tal-bieraħ. Logħba hija derbi. Flok ħadna l-okkażjoni fejn rajna waqgħat ta' direct competitors bħal huma Napoli, għalija il-Milan mal-Lecce u oħra, kellek l-Atalanta l-istess żelqu, flok approfittajna ruħna mis-sitwazzjoni u fl-opinjoni tiegħi għalkemm Lazio laqtu l-lasti u affarijiet hekk naħseb li kieku l-bieraħ ir-Roma qafsu ftit it-trotil, naħseb ir-riżultat kien jiġi. Biss konna happy, id-dera ikkuntenta ruħu s-Sur Mourinho bil-punt u mbagħad jiġi ġustifikalek wara għax punt aħjar minn xejn, imma differenza punt aħjar minn xejn, u għalli dal-kliem wara l-logħba tal-Inter kon niġġustifikah għax assedju għamlu ħasruna laqqas laqna lejn l-asta u skurjawna fit-80 minuta. Imma li tiġi tgħid li dak il-kliem il-bieraħ wara logħba fejn aħna kieku saru sostituzzjonijiet bil-għaqal kienna ċans billi nerbħu, hija storja oħra. Biss nispera li nerġa' ngħidha tiġetta fil-bidu tal-programm, nispera li kliemi nibilgħu. Imma milli kif qed jidhru l-affarijiet ma naħsibx li ħanibilgħu kmieni għax li Roma għandhom sempliċiment 18 punt. 5 rebħiet, 3 drojiet, 4 titliefi. U kellek tanalizza ftit it-telf ma' min ġi, all right, ġi telf mal-Ġenova, 4 u tidwira. Mela, il-bieraħ, derbi, id-derbi huwa dejjem derbi. U ma rridx li forsi niġġustifika għax ġejna xejn b'xejn, għax fil-fatt diżappuntat li ġejna xejn b'xejn. Hemm dik il-mentalità provinċjali u hekk ikkummentajt għax jiena apparti milli nħobb niktabaw qiegħed anke f'diversi gruppi fuq Facebook tar-Roma. Min jifraħ għax jerbaħ derbi hija mentalità provinċjali. U dal-kumment kien tiegħi meta bdejt nikkritika
Kien wieħed qal li għax il-derbi 0-0 mhux derbi. Qedlu jekk aħna qed nambixxu biex nerbħu xi unuri jew naslu mat-timiet ta' fuq, id-derbi hija logħba bħall-oħrajn. Ma sitt punti hemm f'kampjonat sieħ mid-derbi, allura x'tagħmel terbaħ il-ġiex l-partiti tad-derbi biss u l-oħrajn titlifhom għax erbaħt id-derbi u b'6 punti x'tagħmel mhux tispiċċa Serja B. Sfortunatament kont hemmint wara l-ewwel staġun ta' Mourinho li ħadd tinbidel ċerta kultura, ċerta mentalità, kulħadd jaf li l-bniedem biex jibdel ċerta kultura u ċerta mentalità jieħu żmien, imma rġejna waqajna f'xi ħaġa medjokri. Nakkuntentaw ruħna li ma nfux fid-derbi. U da Mourinho mhux xi rebbieħ tad-derbi sax kif rajna. Dal-aħħar derbi skemmilu hemm hu, iktar morna minn taħt u tlifna milli jerbaħna. Il-partita tal-bieraħ kienet diġà bdiet, il-preludju kien diġà sar. U jindi li ċerti nies jippruvaw jadduni mingħajr il-labra taħraqni. Mourinho jaħseb li n-nies xi boloħ fessi jew mhux intelligenti. Dielek mill-ħadd l-għadda. U vera prosit mal-Slavia Praga, rajtu x'ġara, tlifna l-Primato ħadna l-ewwel telfa. Ma l-aqwa li beda jattakka l-Sarri. Għax Sarri ħela fit-tlieta u Roma ħelabu l-ħamis. Jiddispjaċini, mhux il-mentalità li nixtieq nara. Jien dejjem emmint logħba wara logħba. Missu l-ħadd laqqas issemmiet il-kelma derbi biex jemminti ma' Slavia Praga x'ġara. Kont qedtilkom jiena laqqas nippretendi li ma niġix l-ewwel f'dal grupp. Missa kif ġew l-affarijiet hemm riskju minħabba li hemm anke differenza reti sewwa favur Slavia Praga li aħna niġu t-tieni fil-grupp. Xi jfisser? M'intix sidit. Xi jfisser? Taf tiġi ma' tim qawwi li jiġi relegat maċ-Champions League. Xi jfisser? Li taf tiġi ieħor tim jitqawwi bħal ma' Liverpool. U r-Roma naħsbu jekk ħaniġu ma' Liverpool fl-Europa League ħanaddu għasek ma nafx min jiġi min xiex jgħidlu ħaterku għax ngħidlu ħabib tiegħi, ngħidlu nilqgħu xrobt. Jiġifieri u qed tinħass il-klima Ruma li t-tielet staġun tiegħu Mourinho s-soltu storja. Jew iddabbarlem jew jitlef il-feeling. U naħseb li din diġà qed tolqot il-klan ta' Roma. Iddispjaċut ħafna, ma xtaqx li jkun hemm dan l-eżitu, imma sfortunatament qed tixri. Mela, diġà bdejna il-ħadd tajjir u għax ħalabu tlieta. Mirra l-logħba l-bieraħ bħali, naħseb kulħadd innota il-kalu li kellhom il-Lazio fit-tieni taqsima. U mhux saħħala bir-rispett kollu, sema Roma, ma naħseb drawn in-nies hawnhekk minn isegwina li jien abjad iswed iswed. Jien bil-passjoni tħobb xi mara mhux nitkellem fuq il-futbol jew fuq il-politika. Nemmen jiena li l-bieraħ il-formazzjoni kienet tajba li ħareġ, ta' min ifaħħar ukoll il-prestazzjoni fejn soltu maqdru. Mal-bieraħ naħseb Rui Patricio kien daqsxejn fundamentali għal punt miġbur minn Roma, ma tantx kellux jagħmel imma ftit li kellux jagħmel kienu affarijiet li setgħu taw rebħa lil-Lazio. Biss nerġgħu ngħaddu għall-argument tal-logħba. Il-Roma nafu għamilna kampjonat sissa alti e bassi. U l-alti e bassi jiddispjaċini. Ma tasal imkien. Lob baħ. Ta' minnu jinnota wkoll li għalkemm il-kampanja akquisti kienet tajba, konna nafu x'inhu huma l-limiti ta' ċerti players fosthom Dybala u Renato Sanchez. Il-coach qiegħed hemm mhux biex iparla fil-vojt. Il-coach qiegħed hemm biex jara li trissi training sew. U mbagħad jagħmel għażla, all right, li din l-istess għażla ħajkollok l-aħjar 11 u mbagħad tara minn hemm riservi tagħhom tinħoloq isa ġerarkija x'dak bħalma nafu kull plejer ikollu l-forma tiegħu u mbagħad jażel.
Il-bira jien id-diżappuntajt ferm ruħi meta rajt players għajjenin bħalma kienu Dybala u Spinazzola u dawn inqalgħu lejn 80 minuta. Naħseb kieku l-bieraħ Mourinho tefa' moħħu hemm sura u ra x'inhu jiġri u x'mhux jiġri. U flok qed jinħela fil-battibekki u l-paroli fil-vojtu fil-letikar tas-soltu li dan ħsara enormi qed jagħmel. Ħsara enormi. Aħna biżżejjed ir-Roma ma tantx irawna sbieħ. Da. U hemmhekk naqbel jiena mal-President tar-Roma ma jitkellimx. Ma tistax. Tgħidli allura toqgħod kwiet ħallihom jagħmlu bik li jridu. ħallihom jagħmlu li jridu mod biss tħarraġhom kontrik b'ħaġa oħra. U naħseb li qed jagħmel Mourinho bl-affarijiet li qed jagħmel b'kull rispett leh qed iħarrax iktar l-affarijiet kontra r-Roma. Ta' min jinnota wkoll il-bieraħ u bekk inħoss jiena il-koreografija stupenda li jagħmlu tar-Roma. Li dażan laqas kienu ndenjati jġibuha tal-mistħija. Mela qed tara dawn l-affarijiet kollha kontrik. X'tagħmel? Titfal petrol jew telaq eku taħdem. Naħseb wasal iż-żmien għal Mourinho biċċa minn insienu jikdmu u jibqa' jaħdem. Għax kull bieraħ għamel xi sostituzzjonijiet qabel, il-logħba kienet tiġi sempliċi. Għandek il-Spinazzola, kulħadd jaf l-Spinazzola. Spinazzola minn mindu kien weġġa fl-Eurocup. Għadu ma ġiex tiegħu 100%. Allura fl-logħba intensa bħal dik. Ħallih jilgħab lilu. Meta għandek l Xarawi. Qiegħed mhux ħażin. Lil Xarawi li meta dejjem daħħaltu ta' kontribut siwi. Jew tara l-istess Dybala. Dybala li jiftaħlek logħba sieħa qatt. Hija realtà li kien jafa da. Tgħidli għax tistenna l-kolpo di ġenju. Alright. Grandi, ħadd mu jnaqqas mill-kwalitajiet ta' Dybala, biss irridu naraw li aħna inti hemm skwadra, mhux l weħdax biss. Naħseb kull bieraħ sewwa ir-Roma għarfu jieħdu l-okkażjoni, naħseb ir-riżultat kien jiġi. Jiġifieri ma nistax nifhem għala jiena din l-ostinenza kollha min-naħa ta' Mourinho fuq din il-formation. Naħseb anke Renato Sanchez inteħ l-aħħar 10 minuti. Għall-inqas inteħ iktar. Jiġifieri hemm bżonn nissara li r-Roma ibidlu t-tim. Ara, hawnhekk għandi hawnhekk il-Mark Xkembri qed jibgħatilna qed jelib ħarhom minn ixbellek minn tal-vjolin. Mela, jiena lija Rudi Garcia, coach tajjeb, coach li mar-Roma ġab ir-riżultati fil-fatt kien għamel rekord għar-Roma ta' 11 rebħa konsekuttiva nfila mill-bidu tal-kampjonat. Naħseb it's the wrong place għal Garcia. Jekk hawn president li żgur ma taħdimx miegħu naħseb huwa De Laurentiis. Huwa president li jrid ikun il-kit manager, it-tabib, il-psikologu. Naħseb jiena għalija De Laurentiis u rispett leħ, issa kien fortunat ta' min jgħid li in-Napli ġihom kollox sew, speċjalment l-akkwisti azzekkati. Biss dis-sena Spalletti dan kien tiġa konvinta volja kien xabajt li xorta ħajtlaq jiġri xiġri. Mela sinjal li xi ħaġa ma' De Laurentiis diffiċli taħdem. Dak jew tmur hemm jekk tkun bniedem biex tkun taħdem ma' De Laurentiis naħseb li tkun bniedem bla karattru biex jaqbdek minn imnieħek jagħmel bik li jrid. U naħseb mbagħad tkun ċerti coach ta' serje u ta' dak il-livell. Naħseb daqsxejn ego jkollok ħadd ma pjaċir biħlili. Rudi Garcia dispjaċini, kellu jiġi Ruma jien l-ewwel wieħed nilqgħu abbraċċi aperta, biss
bħalissa għandi Aziz Mark, għandi iktar inkwit fuq bir-Roma milli biex noqgħod nara problemi tan-Napli. In-Napli wkoll ta' min isemmi li dawn kellhom sofrew telfa kbira, jien għalija l-Kim laqqas hekk ma nafx kienu jtuni, jien għalija Kim kien id-difiża tan-Napli. Qatt ma kont inneħħieħ. Jekk jiena bnejtin u irrid nibqa' nerbaħ. Imma semmek wassal ixlief. Biss biex nerġa' niġi fuq it-tim tar-Roma x'ina prattikament dak li iktar li interessani, nispera li tinbidel ċerta l-attitudni, nispera li Mourinho jiflafen jirrealizza li daw l-affarijiet iktar qed jagħmel ħsara milli ġid, qed inħoss li anka il- players mhux kollha qed ħajġbdu l-istess linja għax jiddispjaċik. Għax pereżempju, player bħal Belotti. Tgħidu ħadd ġrabat fuq Belotti, jagħtu form. Għalfejn ma teħx iktar lob. L-istess żmien, jagħtu form għalfejn ma teħx iktar lob. X'inhi di l-ostensjoni tiegħu? Jien naħseb l-aħjar ħaġa li sta jiġri ma naħsibx li ħadd jiġri fi żmien li ġej li jiġifieri fil-viċin, naħseb imma qed nassumi li din għall-Mourinho ħadd tkun l-aħħar sena tiegħu ma' Roma. U naħseb jkun ta' ġita tnejn. Għax meta tara il-coach jibqa' ossessjona ruħu bi players li ritu. Imma di anke naħseb tifel tal-iskola żgħir jirrealizza bħal Dybala l-bieraħ. ċansijiet li jixxutja qassamhom x'hemm, x'inhu jiġri. U vera ninsab id-dispjaċut għax it-tim qiegħed hemm li trid iktar tkun konċis. Pereżempju għandek Renato Sanchez għadu ġej minn injury u kien barra. Għatih ċertu ħin mhux tagħtih jew xejn jew inkella tifqgħu bil-logħ. Naħseb Mourinho jrid jikkonċentra iktar fuq li hemm. Issa bħal Bofe, bir-rispett kollu lejn Bofe, fadallu Bofe biex ikun dak il-plejer li dejjem imdorin bih Ruma. Issa nisperaw ġejja issa s-sosta minħabba l-fatt li ħajkonna il-lob fejn ħejlabu t-timiet nazzjonali, nisperaw li fejn mi għandna injuries jirkupraw 100% u kull ma qegħdin il-bogħod issa qegħdin 3 punti biss il-bogħod miċ-Champions League. Sakemm minn Napli ħajsibu coach u beda biex jaċċettom, irid jieħdu żmien, jiġifieri tista' tgħid għandek konkurrent barra. Il-konkurrenti l-oħra li għandna għandek l-Inter għalija li most probably id-direttur ekketlu tal-programm qatlu għal-Penthouse għat tispiċċa u ngħidlek ġejja xi ġlieda Juve Inter għalik, jiġifieri semmek u mbagħad jifdallek żewġ postijiet oħra li huma tajbin għaċ-Champions League. U qed nara ġlieda Roma jekk ikun moħħhom hemm, Milan mhux se twarrabhom għalkemm il-Milan ukoll jien għalija kellek titkellem u tara l-logħba daw ġew 2-2 mal-Lecce, most probably Magri ħed tkellimkom fuq id-diżappunt ukoll tiegħu ta' Pioli, jiġifieri qegħdin baħar wieħed. Uniku wiċċu wieħed li wiċċu mad-dawl huma l-ħabib tagħna d-direttur Antonello Biela u ta' min nifaħħar ukoll il-gowl li jagħmel Di Marco, gowl eċċezzjonali, u l-ħabib tagħna Mark Xkembri. Jiena għallum se nafgħu, grazzi tal-li seguna, minn ftit oħra ngħaddu għal ftit momenti ta' pubbliċità u bħalma ngħidilkom dejjem napprezzaw jekk intom tagħmlu użu minn il-prodotti li jgħinuna f'dan il-programm għax għalkemm aħna kollha qegħdin hawnhekk niġu nagħmluh minn qalbna, xorta jkollna spejjeż oħra x'nagħmlu biex dan il-programm jitkompla. Nirringrazzjakom is-sekk Alla jrid il-weekend li ġej ma narawkomx imma mbagħad narawkom iktar tard wara. Sliem u saħħiet u notte. U forza Roma l dejjem. U ħnurikom da flokka l-qalbi ħafna. Nispera li jagħmel ftit sens. Good night u sweet dreams. Wasal eluq żmien ommok missierek
jew xi ħadd minn tal-familja, għandek xi okkażjoni jew xi attività mal-ħbieb u trid issib restorant tajjeb b'ikel ġenwin u prezzijiet qalbut ta' kulħadd? Post wieħed għandek issib El Catalan tax-Xajra fejn issib għażla vasta ta' pizza, pasta, grills u għaġin f'atmosfera b'element familjari. Għal bookings ċempel fuq 21 800 997 jew żur is-sit tagħna għal iżjed informazzjoni. El Catalan, ir-ristorant għalik. Matul ix-xahar ta' Novembru, Gamebreaker se jkun qed joffri diversi skonti għal Black Friday. Żuru l-istabbilimenti tagħna ġewwa Birkirkara jew fuq is-sit gamebreakermalta.com ħalli ssiru tafu iżjed fuq l-offerti vantaġġjużi li Gamebreaker qed joffru għal dan ix-xahar ta' Novembru. Gamebreaker, l-aqwa logħob tal-PlayStation, Xbox u Switch. Il-lejla tajba l-kulħadd, speċjalment l-isħab milanisti, u wara logħba mill-isbaħ li kellna mal-PSG nar it-tlieta li għaddew bħal bieraħ ġimgħa u wara li konna tnejn bxejn minn fuq tal-65 minuta kontra Lecce blob mill-isbaħ qedna mela ħanalqu l-ġimgħa bit-tajjeb. Però sfortunatament kif jgħid il-Malti kienet ferħa bla temma. U ħanibda nispjega għal xiex. Mela, ġiex bidliet mill-logħba kontra PSG, Pobega u Chukwueze jirritorna mal-ewwel 11 illi apparti Pobega li kellu xut fil-bidu wara pass minn Okafor li laqa tajjeb Falconja għal ma jafx Falconja għal goler tal-Lecce u li kien l-eroj tal-Lecce fl-ewwel 65 minuta tal-logħba. Ma kellu xi prestazzjoni mill-laqba Chukwueze kulħadd għadu jistenna aħjar minnu. Logħba li għalkemm bdiet ħażin u mbagħad kompletta jkun spiċċat ħażin. Il-problema hija li weġġa' Rafael Leao. Muscle injury. Il-21 muscle problem f'dan l-istaġun. 21 muscle problem. Mela allura jew 21 muscle problem xi ħaġa ħażina fit-tim hemm. Ma nistgħux noqogħdu nweġġgħu hekk għax urejna li wara mal-PSG tim biex trapu tikkompeti kemm fuq livell Taljan u fuq livell Ewropew hemm. Tim biex tinkompeti hemm. U oħra ħaddur fuq il-kow Stefano Pioli. Mela, nhar is-Sibt iddeċieda li ma jilabx Ruben Loftus-Cheek. Iddeċieda li ma jilabx sa fejna fjena ma smajna kien li kien imweġġa'. Iddeċieda qal li tiserħu. Meta issa sejrin għal 15 international break. Għandu dil-mentalità Pioli u ilu biha mis-sena l-oħra żgur illi meta tkun ħanilagħbu tim li qiegħed fil-qiegħ tal-klassifika bħal huma il-Lecce, il-Genoa, il-Frosinone, immur mentalità u le ħanerba' żgur dak m'għandix bżonn daħħan seru bħal-lobit il-kbar. Mentalità ħażina mill-lej sa Z. Għaliex kif qal tajjeb darba Karl Parnis il-ħabib tagħna li sermullu kienet jagħti l-appellu tiegħu ma' Roma Lazio,
Għalli kull logħba fiha storja u iva hekk kull logħba fiha storja u kull tim qiegħed jagħti logħba lit-timiet il-kbar. Ħan nisemmi l Frosinone l-Inter skuraw fi 43 minuta. Tim mill-qiegħ żamm mill-aqwa tim bħalissa fl-Italja. B'gow mill-isbaħ li naħseb kien wieħed mill-isbaħ gow fis-serqa ta' dan l-istaġun tal-midfielder Taljan Federico Di Marco. Kien gowl li naħseb eċċezzjonali. Ħankompli ndur, mela, fi 28 minuta wieħed b'xejn u ftit wara wasal l-ewwel gowl ta' Rangers ta' 2 b'xejn li mbagħad laqgħet il-lasta fl-ewwel ħaf kien nitluk li ta' b'xejn minn fuq. Kenna l-logħba kollha f'idejna sal-ewwel ħaf. X'ġara? Weġġa Calabria u flok Florenzi daħħal lil-Muża li huwa midfielder. Spjegali fejn qatrajna midfielder jilgħab right back. Dak kien l-ewwel żball li fl-opinjoni tiegħi barra li armejna ġiex punti is-sibt li għadda però it-tort prinċipali huwa tal-coach Stefano Pioli. Żball wara żball wara żball wara żball. Bħalma ġara 15 ilu man Napli 2 b'xejn minn fuq u mbagħad ġibna dro u kważi konna ħanitilfu l-logħba kif ġara bażikament nhar is-sibt li għadda. Jiġifieri fl-ewwel taqsima konna on full possession il-ħin kollu. Sa 67 minuta fejn ġie l-gowl ta' 2-1 għal-Lecce. Il-tim għandu tort. Mela mbagħad fallina ċans ieħor ta' Okafor fit-tieni taqsima kellna ċans nitlok li ta' b'xejn u naħseb konna nagħlqu l-logħba, però mbagħad bħalma ġara mal-PSG żball ieħor gowl ieħor minn corner. Gowl ieħor minn corner. X'ifisser da? Ifisser li xi ħaġa ħażina hemm. Fil-corners hemm bżonn li jsir iktar training. Fil-corners. U il-ħabib tiegħi Karl Parnis qalitla fil-fiduċja tiegħu fil-coach ta' Roma Jose Mourinho. U qal illi l-fiduċja tiegħu hija -0. Jien naqbel mal-ħabib tiegħi Karl Parnis, imma però jiena il-fiduċja f'Pioli bħalissa qiegħda 1 mhux tal 0. Ir-raġuni illi hemm ħafna injuries li huma torti għaw ukoll. Pero inkomplu fuq mal-Lecce, x'ġara? Ġiex gows żbalji ta' Muża, wieħed illi ma mmarkax lil plejer ta' Lecce li skurja l-ewwel gowl, onestament bħalissa qed ninsa x'ismu. Mhux Falcone, le, mhux Falcone huwa l-gowler. Insomma, skurja u daħlu fil-logħba. U minn hemm it-tim raqat. Kif ġara kontra Napli. It-tim raqat. Ġifieri għandu tort il-coach li għamel substitution ħażina. Għax hemmhekk kellu jidħol Florenzi. U Muża u mbagħad daħal Muża u żball ta' Muża. Sitt mut wara ġit-tieni gowl, fawl fuq Teo Hernandez l-opinjoni tiegħi kien fawl. U Muża flok tafa' barra ta' pass ħażin li mbagħad minn hemm wasal il-draw ta' 2-2. Ġifieri din il-logħba stajna faċilment irbaħnija speċjalment kemm tfajna l-ballun barra. U mbagħad ċans ta' Teo Hernandez li ma ftit barra, però wara ċans ta' Teo Hernandez fis-70 minuta Lecce ħadu l-kontroll tal-partita. U nirringrazzjaw l-Alla illi ma ħriġniex b'telfa dakinhar. Dakinhar is-sibt li għadda ċewwe. Għax kien hemm faw fuq Malik Ċijaw illi l-gowl ġie imħassar. U jekk ikolli nagħti ratings tal-players, l-unika player li ħaqqu u kompla jilgħab il-logħba kollha huwa l-Olandiż Tijani Reinders illi onestament ħaqqu 9 fl-opinjoni tiegħi, però it-tim kollu ħaqqu proset fl-ewwel taqsima għax u anka sa 65 minuta kulħadd ħaqqu proset però minn xħin il-Lecce naqsu l-iskor hemmhekk intlifna għal kollox. Issa apparti li tkellimt fuq il-logħba x'hemm bżonn jiġri f'daw il-15 li ġejjin. U onestament niddejjaq ħafna meta jkun hemm mill-lob tan-nazzjonal ovvjament jiena persona nħobb is-sajf u waħda mir-raġuni li nħobb ix-xitwa x'ikun hemm il-futbol. X'hemm bżonn isir? L-ewwel ħaġa, bidla fil-medical staff. Din il-ġimgħa il-Milan għandhom bżonn jitalmu minn ġixtimijiet in-Napli u r-Real Madrid. Mela. Ir-Real Madrid investew flus f'żagħżugħ talentu stork u nista' jisballu huwa Tork Arda Güler. Li reġgħu fuq plejer wieħed daw tajru l-head of medicals tagħhom.
Aħna Chukwueze, Pulisic, Loftus-Cheek, Leao, Sportiello, Kier, Kalulu, Pellegrino. Diġa semmejt lek 8, miktar ma se semmejt 8. Ma nbidel xejn. Ma nbidel definittivament xejn. U hemm bżonn illi iva kemm Furlani u kemm Mulxada imorru mill-Anello u jtajru l-medical staff illi hemm bħalissa. Għax li jkollok f'staġun wieħed xahar u nofs jew xarejn wara li beda da l-istaġun tal-futbol diġà 21 muscle problem. 21 muscle problem. Leja u kull ma għamel pass biex jilħaq il-ballu. Ġibet masil ħajitlef żgur kontra Fiorentina u 9.9% ħajitlef kontra il-Borussia Dortmund. Partita illi jekk nerbħu niġu l-ewwel fil-grupp u biċ-ċans kbir li nikkwalifikaw mal-aħħar 16. Ikun hemm inġeris, l-Inter kellhom inġeris, il-Juventus kellhom inġeris. Però qatt kemm ilu nsegwu l-futbol ma kien hemm tim b'24 inġeri. Qatt. Jiġifieri xi ħaġa ħażina fil-medical team hemm. U il-mod li kif nafu Pioli għadu ma tneħħix minn coach li opinjoni tiegħi Napoli għamlu mossa tajba li neħħew il-coach. Irrelevanti l-problema jekk niġġem minn ta' De Laurentiis u minn ta' Rudi Garzija, però naħseb kien moment opportunity tiklef ma' tim bħal Empoli jiena li Pioli wara l-logħba tal-Udinese wara ħadu wara pa' kontrina Pioli l-avventura tiegħu ma' Milan kellha tieqaf hemm. Daw il-15 għandhom ikunu ta' riflessjoni għal Pioli biex xarx il-problema fil-medical team tiegħu. U l-problemi li qed jagħmel hu illi qed titlef ħafna punti. Ma jistax jgħid li m'għandux tim, ma jistax jgħid li m'għandux biex jilab. Ma jistax jgħid li għandu l-bsatem mitmexxija għax fis-sajf li għadha mill-players ta' ulu. Ġifieri bażikament jiena naħseb wasal daw il-15 li jġu l-responsabilità u jirranġa l-iżbalji tiegħu. Sissa, fil-moment sissa, diġà għandna saqajna barra mill-kampjonat, mill-raħ tal-kampjonat. Jekk nibqgħu sejrin hekk se ikunu barra mill-ġlieda. U hemm bżonn nibdew il-15 nirriflettu. X'ħarġu mill-lider kontra Fiorentina ħajritornaw Kier, Pulisic u Loftus-Cheek. Però mhux li jirritornaw il-punt li ma jerġgħux iweġġgħu. Għax inkella bir-rispett kollu hemm xi ħadd li qed jitħallas ta' xejn. U oħra wkoll ħamra ta' Olivier Giroud illi b'saħħna ta' moment għala safra u ħamra li ħajtla fil-partita kontra Fiorentina wkoll, jiġifieri mingħajr kontra Fiorentina mingħajr Leao u Giroud. Flok Leao ħajla Okafor. Illi mhux qed ikollu prestazzjoni tħassel, kemm nara ma kienx jigħu, però mhux ikollu prestazzjoni tżiena. Però s'issa Jovic diżastru. Qiegħed. Nispjera li f'Jannar nġibu dak li għandna bżonn u nġibu attakkant. U wkoll anke Simon Kier li wkoll ħajserraħ kemm il-Tamori u kemm il-tiegħu kontra Fiorentina. Fiorentina li mhumiex avversarju ħażin, imma avversarju b'saħħtu ħafna u naħseb dejjem huwa bookie team għat-tim tal-Milan. Jiġifieri wasalna l-ħin biex nagħlqu, però li nixtieq jiena huwa illi nerġgħu nkunu l-Milan illi bdejna l-istaġun għax staġun bdejnieh tajjeb, irbaħna 7-8 u konna dejjem full team. Jiġifieri nkunu full team riżultati kapaċi nġibuhom. Jiġifieri responsabilità mhux tal-plejers, responsabilità hija tal-intelligenza tal-coach u tal-medical team. Nispjera li nitalmu minn Real Madrid għax minn kull imkien titgħallem u nbidlu n-nies fil-medical team. Ma jistax ikun injury wara l-oħra u din nitilfu opportunitajiet biex niġġieldu fil-livell u li kemm fil-Kampjonat Taljan u f'dak Ewropew. Jekk minn żball l-issa l-Inter l-unika injury kellhom kien Pavard li mweġġa gravi sew illi midder għandu xi xahar barra. Il-direttur qed jagħmel l-qrun. Juventus l-istess, jiġifieri daw għandhom
Medical staff tista' torbot fuq mhux bħal tagħna. Jiġri li problem minn ġewwa ġejja lahu. Jiena dak kien kollox minn naħa tiegħi. Issa nerġgħu niltaqgħu 15 oħra wara n-nazzjonal. Nixtieq nirringrazzjaw l-sponsors tagħna Game Breaken, Spaces u The Barber Shop u El Catalan. U nistednukom issegwu il-YouTube channel magħna, grazzi dejjem tal-li segwuna, nawguralkom ġimgħa mit-tajba u bħal dejjem forza Milan. Grazzi u l-lejl tajb il kulħadd.